Nasa bi kienet konferma li l-pajis miexi fi triq tajba ta' titmexxija tal-Parti Laburista miexi minn Joseph Muscat, illi l-poplu qed jistenna illi nkomplu fi triq li għadejna minn dawn l-aħħar 6 snin, illi nkomplu nsaħħuha fuq livell Malti, evidentement, ukoll fuq livell Ewropew, f'sens illi nkomplu nkabru l-ekonomija kif qed nagħmlu, niddistribwixxu u nqasmu l-ġid f'kuntest u f'qafas ta' gwaljanza soċjali u ta' ġustizja soċjali. U fl-Europa wkoll niddefendu nħarsu l-interessi tal-Maltin u l-Awċin kollha b'sens ta' ħeġġa u impenn għall-interess nazzjonali, għall-interess ta' pajjiżna anki fiż-żmien fejn qed ikun hemm u se jibqa' jkun hemm attentati biex dal-interess jiġi mxekkel xi ftit jew iżda.